Fil-kollezzjoni nazzjonali li tinsab ġewwa il-Palazz tal-Inkwiżitur li huwa wkoll il-Mużew Nazzjonali tal-Etnografija hawn insibu numru sabiħ ta' tessut u kostumi fosthom l-eninel. Eninel jiġifieri hija l-plural ta' onnella. Bejn wieħed u ieħor hawn madwar 30 onnella li fihom għalkemm huma hawnhekk storjati fir-Reserve Collection nużawhom ukoll għal riċerka u kif ukoll għal esibizzjonijiet temporani. Kollha kemm huma kienu donazzjonijiet tal-onnella, fosthom kellna donazzjoni ta' 2 li huma xellugin il għaliex għax il-maġġor parti kienu jkunu onnella li huma dak li ngħidulu tal-lemin. Jiġifieri li għandek fejn għandek il-ġmieħ innaħa fuq ix-xellug imma bliet tal-lemin kun tista' taqbad il-drab. Mentri dik li hija xellugija hija dik li taqbad bliet tax-xellug fejn għandek it-toqba li tħares min-naħa tal-xellug.